Malta, ser neġa unabdu irrotta sabiħa li din Malta u għawdex jiexir ilom. Grazzi min qalbi lilek. Int ejja kummijaj narissib u għara narissib tiġej. Jien se nibqa miegħek għal-Malta. Messaġġ b'saħħtu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'Masri li ieħor bħala parti minn din il-kampanja elettorali miegħek għal-Malta. Masri li sar fit-tmiem ir-raba' ġimgħa tal-kampanja, ġimgħa impenjattiva, li fiha il-Partit Nazzjonalista kompla jwassal il-messaġġ pożittiv tiegħu. Għażilna partit! Għażilna Partit Nazzjonalista illi jagħti kasna, jagħti kas kull wieħed u kull waħda minna. Aħna nemnu fik, min dejjem emminna fik u ser nibqgħu inkunu miegħek u għalik. Għax miegħek nistgħu nġibu id-differenza. Quddiem folla sabiħa, Bernard Grech kompla jispjega l-viżjoni tiegħu għal-Malta. Viżjoni ta' pjan konkret b'aktar minn 500 proposta li tħares lil-in mill-ħames snin li ġejjin, b'mod partikolari bil-ħolqiem ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda. Il-pjan tagħna huwa ntiż biex aħna nkunu nistgħu nwettqu l-aspirazzjonijiet ta' kull wieħed u ta' kull waħda minna. Ta' kull wieħed u ta' kull waħda minnkom. Qegħdin nurukom it-triq. Issintom fadlilkom ftiġranet biex tiddeċiedu jekk tridux taqbdu din it-triq jew inkella tridux tallu lil ħadd ieħor ikompli jagħmel li jrid bina l-kol. Matul id-diskors tiegħu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif gvern ġdid nazzjonalista se joffri futur isbaħ politika proattiva. Min-naħa l-oħra, Robert Abela kull ma jmur qed ikompli juri kemm Prim Ministru li ma jħux azzjoni u li kaxkar żgħajħ b'mod partikolari quddiem l-għoli tal-ħajja. Dan apparti li skandli kontinwi li qed inkomplu insiru nafu dwaru fosthom ir-rabta tiegħu mal-allegat kriminal Christian Borge, il-kuntratt ta' eluf li kellu mal-awtorità tal-ippjanar u l-iskandlu tal-villa li xtara f'Art ODZ. Robert Abela, qiegħed nisfidak biex tippubblika r-rapport li ġie ppreżentat lill-Kummissarju tat-taxxi dwar il-valur ta' din il-proprjetà. Ħalli naraw minnu serial tax evader. Imissek tistħi. Min jitħaq l-aħħar, jitħaq l-aħjar. Dak ta' taslima kien reli ieħor li ikkonferma kif in-nies qed iwieġbu għas-sejħa li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jisħaq li hu se jkompli jwassal messaġġ b'saħħtu u ta' kuraġġ briss iż-żgħażagħ l-istudenti, l-anzjani u l-familji kollha Maltin u Għawċin. U nhar is-Sibt li ġej toħorġu fil-kamra tal-vot, fil-kwiet, fejn ħadd ma jarakom u tivvutaw fuq il-blu, tivvutaw lill-Partit Nazzjonalista, tivvutaw il-viżjoni illi għandna għalik u għal pajjiżna.